Nilqakom għal din is-sezzjoni dedikata lil-klieb. U llum għandna breed razza verament partikolari illum se nitkellmu dwar il-boxer. U għandna żewġ klieb ta' din ir-razza verament sbieħ hawnhekk. Nilqam jgħid lil Dennis Sciberras kif inti Dennis. Nsellimlek ġewwen lilek it-telespettaturi tagħna li jkunu qed jinseguna minn ġimgħa l-oħra. U aħna dejjem nippruvaw nġibu razza dejjem differenti minn ġimgħa l-oħra. U llum sibna kien komdu jiġi Clifton ċilja, kien kien ma' l-papa tiegħu Manuel. Eżattament, nagħtu merba li Clifton ċilja u l-missieru x'hekk it-tifel tiegħek Manuel ċilja u grazzi għalli kif qed jgħid Dennis ġibtuna dawn il-boxer. Eżattament. Il-boxer hija razza komuni ħafna, magħrufa ħafna f'Malta. Għaw Malta komuni ħafna. Waħda fil-preżent, waħda mill-ikbar razzes li qegħdin jikkompetu fid-dog shows ta' average insibu ma' 17 il-kelb jkun qegħdin jikkompetu għar-razza tagħhom. Kelb pritost huwa modern, ġifieri morru bħala history minn 19th century fejn qabel meta ġie biex jiġi developed dan il-kelb kien qed nħallad bejn l-Old English Bulldog u l-Bullenbazer. L-Bullenbazer m'għadux jeżisti jiġi extinct, però hemm traċċi tiegħu ġa l-Awstrija ta' kelb simili tiegħu però iżjed żgħir u m'għadux aggressiv bħal ma kien qabel għax qabel kien xogħlu li jmur jaqbad il-bear u l-wild boar u affarijiet hekk. Kif inħarsu lejn il-boxer, il-boxer qisu għandek toddler jew junior tifel daqsxejn imqareb. Jibqa dak it-tip ta' karattru l-ħajja tiegħu kollha, ġifieri kollok boxer li għandu 8 snin tara ħadu ferriħi. Boxer importanti li musta titfgħu ġa garax ħa taqflu u ma toħorġux. Boxer importanti li ta' żgħira ħa tlaqgħu ma' nies, ħa tlaqgħu ma' annimali oħrajn. Kelb li jaċċetta joqgħod anke ma' klieb oħrajn, titqgħod attent meta jkunu tal-istess sess. Ma' pija ġifieri kelb li jaċċetta klieb oħra u anke annimali oħrajn. Basta tlaqgħu minn età żgħira ħa toħorġu barra, ħa jismaħ sejjes, ħa jmissu ħnies, ħa jiltaqgħu ma' annimali oħrajn. Dik hija importanti ħafna. Kif qed inħarsu leh, il-boxer għandu rasu hija daqsxejn ċatta, bħala mażi li tkun one third meta tiġi kooperata mal-iskall, l-għajnejn ikunu tondi u skuri u l-ġo jala under ġo, ġifieri ikun daqsxejn faqmi. Però n-nostrils tagħhom huma tajbin, ġifieri meta kelb li jiflaħ jaħdem, jiflaħ jiġri. Però kif qegħdin inħarsu lejhom il-kot tagħhom huwa qasir. Il-kot ikun qasir ikun strikt ħafna mal-ġilda tiegħu, ġifieri ma jiflaħx għal temperatura baxxa, ġifieri kif tkun il-kesħa bħal da żminijiet li għaddejjin minnhom. Mhux ħajdek ħajħoss il-bart, però meta inti ħad titla' minn fejn ġew moħloqin minn ġal Ġermanja. Għammek meta tinżillek it-temperatura zero below zero, għammek mhijiex temperatura ideali daqshekk għalihom. Però ġifieri once li hu qiegħed barra u qiegħed jilab u qiegħed jiġri l-temperatura jtallaħħa però issa tħażmu qed stand still f'temperatura ta' zero degrees. Bħala kuluri nsibu l-brindil, jista' jkun brindil solid, jista' jkun brindil and white bħal klip li għandna hawnhekk ħdejna. Dawn huma brindil and white ġifieri. Dawn huma l-brindil and white u mbagħad insibu l-fon color. Il-fon jista' jkunu yellowish, jkun ċari, imkalla jista' jkun ħamrani. Il-kuluri jista' jvarja wkoll kemm ikun ċar, kemm ikun skur. Meta jkollhom daqsxejn abjad jaqlaw iżjed lajna. Però huma permessibbli li jista' jkun brindil kollu. Importanti li mal-mażil naħa tal-wiċċ ikollhom dak l-iswed. Il-widnejn kif qegħdin naraw huma neżlin fuq il-wiċċ mhumiex erected il fuq, però kien hawn żmien wataw pajjiżi fejn għataw minn jaqtalhom dembom u jaqtalhom anke widintom. Jiena ma nantx naqbel magħha dik speċjalment meta taqtalhom il-widnejn. L-ewwel nett għandhom jaqgħu veterinarju biex tkun taf kemm qed jagħti l-oppju u jara anke il-ħelt tal-annimal. Però Malta hija kontra l-liġi biex niċċara nkunu. Ġifieri Malta ma ssirx, hija Malta mhux suppost li ssir. Kif qegħdin naraw da ġiex tiklib għandhom kemm il-widnejn u kemm anke id-demb, ġifieri id-demb twil. Aw ħafna min jgħidulek isma' però nippreferi b'dembu qasir. Vera, għax kelb ferriħa ħafna,
kelb li meta jifraħ miegħek taraħ dembu wara bil-warrani tiegħu jiċċaqlaq l-awwel hemm huwa faċli li jikser dembu tant kemm ikun qiegħed jifraħ. U għalhekk dak kien l-iskop li innaqsulhom mis-sajz ta' dembhom li kienu jżommuh għall-mod tal-kelma ta' 4 inches jżommuh qasir ħafna. Dak kien l-iskop. Pija ġifieri li għaw anka klip li joħorġu abjad. Issa il-pojot mhumiex recognized fil-breed standard, però nistgħu ngħidu li 20% u 25% tal-liter joħorġu lek bojot. Din għandhom il-ġin tagħhom minħabba li għandek l-old English bulldog u bekk joħorġu dan. Kien hemm breeders fl-antik mhux f'Malta, però l-Amerika u fil-Ġermanja fej kienu jiraqduhom mill-ewwel. Daw kellhom problema li bagħtu ħafna iżjed bil-skin cancer plus li 18 to 20% ikunu deaf, ġifieri ma jisimgħux laqqas. U biex naqsu minn din il-ġin ma jibqgħux jiġu bridjat u affarijiet hekk kienu jiraqduhom. Mhux qed ngħidlek li kienet issir tajb. Però jiena nemmen li għall-mod tal-kelma meta jibdew jikbru jiġu neutered u tista' żommu bħala pet għax kelb sabiħ, kelb b'saħħtu, ġifieri u għandu kollox. Trid toqgħod attent, trid iżomm iżjed kuntatt mal-veterinarju tiegħek ġifieri flok darba jew tmur anke darbtejn jew kemm għandek bżonn biex dejjem jiġi eżaminatu naraw il-health tiegħu. Kelb trux jew minn hawn minn hemm. Hekk inti ħażżommu b'obedjenza ħdejk waħda ħorġu biċ-ċinga mhux ħajkollok daqshekk problemi. Il-problemi hija li jibagħtu ħafna iżjed minn klieb oħra u minn tal-istess razza wkoll u anke mill-aħwa meta jkunu bojot joħorġilhom iżjed l-skin cancer tagħhom. Tajjeb ħafna, tajtna informazzjoni dettaljata mhux ħażin dwar din il-breed il-boxer. Ħansa su ftit il-Clifton jew lill-Manuel, x'tgħidulna dwar il-nafli dan is-diġà tagħna ħafna informazzjoni, però għalfejn għażiltu din il-breed? Nafli għandkom klieb oħrajn ukoll bħala boxer su x'hekk? Minnu kont tifel kelli xi 7 snin kellha kelb tal-boxer ma kienx bħala show dog. Tajjeb. Rabbejt jisni bont miegħu għax huma bħala klieb, klieb ta' tfal u ta' familja. Vivaċi ħafna l-karattu tagħhom mhux hekk. Playful. U insomma, minn hemm u mill-ewwel mbagħad konna xtrajna kelba. U ta' 3 snin ibridjajnija u żammejt kelb, it-tifel tagħha. U minn hemm tħajjart nibda nxewja. Issa llum il-ġurnata l-kelb għandu 8 snin u nofs. U minnhom u minnhom dejjem tipprova tagħmel għall-aħjar u tagħmel il-breed tipprova timpruvjaha. Eżattament, eżattament. Verament, eżerċi klib verament meravigliużi li ġibtunna llum. Manuel, minn naħa tiegħek kemm jirrikjedu eżerċizzju dawn il-klib? Jiena kontentihom sija kuljum. Sija kuljum, Dawra miż-żejtuna għal-witelejja ħażabbar. Sija kuljum ikunu jridu. Ikunu jridu. Għonek għanna ritratti. Għet naraw u kol xie ritratti. Għonek għet naraw klip minn ta' kom daw. Ġoj. Xismu dan? L-ewel wieħed li kellek inti lek semmejt. Tajjeb. Dan minn meti għajda. Xismu dan? Ġoj. Ġoj. Tajjeb, għet naraw il-ġoj għonek ritrat vera minn sabiħ tiegħu. Għonek għet naraw tlieta li huma. Ingriter hemmhekk. Dik tiġi. L-ewwel waħda tiġi waħda l-kelba, waħzelaja, l-oħra tal-nofs tiġi omma, u li jħor dem differenti, l-istess breed ovvjament, għed il-nejdu. Dawk il-papis ta' zelaja, u għemma b'rżabuda. Tajjeb. Ritratt fantastiku wkoll. Hawnhekk iħobbu jilagħbu ħafna naħseb dawn it-tip ta' klieb u qed naraw bil-balluna u hekk. Lil miret naraw hawnhekk? Da blu. Blu. Dak jiġiħu ħuda li għandna hawnhekk. Ritratti verament sbieħ. Hawnhekk il-kelb. Fernando. Daħad l-ewwel ukoll. Tajjeb, hawnhekk qed naraw din hija rrekkomandata biex tintuża bħala waqt il-wirja naħseb waqt ix-show mhux hekk. Biex bekk meta l-ġudge ikun qiegħed ħares lejn il-kelb qiegħed jara l-istructure tiegħu, qed jara kemm it-top line, l-angulations, qed jara anke l-iskal, qed jara l-expression tal-wiċċ, qed jara ħafna mill-kelb li jrid jara tiegħu mhux hekk. Eżattament. Hawnhekk qed naraw ritratt ieħor. Tal-liter kollu. Iħobbu jippużaw mhux ħażin dawn il-klieb mhux hekk. Kif qed naraw ir-ritratti. L-Sur Cilja ġifieri jħobb ħafna l-breed tiegħu.
Kien tal-anka l-Ingilterra biex jimmetja l-kelba tiegħu. Tala ġifieri fi żmien fejn xtaq li vera ma' dak il-kelb u rekkomandajtlu għatlu flok nġibu ċilzimen aħjar taqbad u titlaq mill-ewwel tmur l-Ingilterra ħalli inti stess qed tara anke l-kelb. U hekk minn ewwel l-Ingilterra hija flight waħda u m'għandekx ħafna flights. Importanti li meta tiġi biex tibridja tara kemm il-kwalità tal-kelb għax ħafna speċjalment barra minn Malta jagħmlu X-ray biex anka jaraw anka ħabba l-qalb kif qed taħdem u anka ħabba l-ispine tagħhom. Għaliex ibagħtu xi ftit mill-qalb u mill-ispine dawn it-tip ta' razza? Ħabba li jibgħatu ftit bihom biex tara li ma jkunux carrier ta' din il-ġin. Biex bekk inti taqta' u dejjem timpruvja l-breed. Klifton ġifieri mar immejtja ma' kelb tajjeb ħafna ġal Ingilterra u ħa riżultati tajbin għax anke ħa best papin xew ta' Erba xhur jew ħames xhur kellu l-papi, l-kelba? Erba xhur u ġematej. Xaħġek, tifim? Daw klip li però jintużaw ħafna mill-bħala guard dog, ġifiri mhux għax. Imma li jinti ħajjinbuħ u ħajtom mill-dak li jkun għax bħala size. Mela, huwa ġifiri guard dog, huwa guard dog. Huwa guard dog, fil-fatt jaqgħu fil-grupp tal-working, fl-FCI anke jaqgħu bħala group 2 peressi huma molosers. U mal-klab tal-Ingilterra jaqgħu fil-working. Dawn kienu jintużaw anka fil-World War One u anka fit-2 fej kienu jintużaw bħala messaġġiera jirbtulhom l-affarijiet magħhom u jġorru l-affarijiet kienu anka jużawhom bħala attakk u affarijiet hekk. Però llum il-ġurnata il-boxer huwa kelb friendly ħafna, kelb tajb ħafna għall-ġaddar. Irrid ħafna ħin, irrid ħafna lob. Importanti li inti ħaddieħ dak l-exercise għax inkella ħajjagħmellek ħafna jibda jgerrimlek l-affarijiet, ħajbda jilaq ħafna tennuta, ġifieri qishek qed taqbdu da depression. Importanti li meta jkollna kip bħal dan kelb atlit tifhem fih ħafna enerġija jekk m'għandekx dak il-ħin biex inti ħaddieħ dak il-ħruġ u għandek il-ħin biex tilab miegħu mhux il-kelb ideali għalik. Tgħidli għax it-tfal jilagħbu jtuħ ħafna exercise ġeddar. Mhux biżejjed. Il-kelb għandu bżonn joħroġ. Irid jimxi fil-wita u xejn jiġri importanti. Għalmod tal-kelma twaddablu toys u jmur iġibhom u affarijiet hekk. Import dawn huma ideali ħafna għal dat tip ta' breed li huma ta' ħafna enerġija. Imorru tajjeb ma' breeds oħrajn ma' razzas oħrajn forsi jew il-boxer si jaċċetta kull breed. Normalment meta jkunu small breed ikunu bħal Pekinese. Imorru ħafna iżid aħjar. Jiffittawhom għax tant kemm iħobbu jilagħbu li l-boxer jieħdu gost iktar magħhom ġifieri ma' breeds li jkunu iżgħar biex ngħidu hekk. Iħobbuhom ħafna, ma' normalment meta jkunu small breed. Huma playful wis jigguffaw ftit iż-żejjed magħhom allura jagħmlu għalihom normalment. Għandi waħda French Bulldog. Bħala karattru l-boxer għandu karattru ferm fir-rieħi. Imma l-French Bulldog xi kultant tagħmel li naqra għalihom. Allura għaliex jiffittawhom iktar iż-żejjed mill-suppost. Tajjeb ħafna, meta niġu għall-wirja, x'tit tipprepara bħala grooming ma naħsibx li grooming ħafna xogħol, però inti fejn għandek l-abjet għandek bżonn li tieħu ħsiebu, tuża xampu tajjeb ġifieri biex l-abjet jidher sabiħ mhux ikun safrani. Bekk inti allura għandek bżonn li tkun regolari bħala tindif, grooming kbir m'għandekx jiġifieri mhux ta' xogħol kbir. Però huwa importanti li inti meta inti ħadd mur għal xogħol ħadd titrenja l-kelb biex il-kelb ikun qiegħed jimxi miegħek. X'i trid tagħmel eżattament? Il-kelb irid jitgħallem jimxi miegħek. Meta għalmod tal-kelma il-ġanġ ħajbatek jgħidu l straight up u dawn l-għaliex għax xogħol ħajbatek biex jara kemm tiżhom jitfa' kif jitfa' saqajħ ta' wara u kif ħajtfa' saqajħ ta' quddiem. Għalmod tal-kelma biex jara kux kawħuk jimkella uġejk jolli saqajħ ħafna jew jiftaħhom. U mbagħad jibatek għall-mod tal-kelma around biex hu qed jara bħala meta qed jaraħ construction qed iħoss il-muskulatura tiegħu u mbagħad jara għall-mod tal-kelma huwa overangulation meta jiftaħ is-saqajn u jarġa' jagħlaq jibda għall-mod tal-kelma jaqbżhom minn xulxin jarhom xi 2 inches. Jien kellha hekk ikollu construction mhix daqshekk eżatt, pereżempju u mhixi wara ftit passi ikollu jagħmel bżonn ta' correction. Ġifieri jagħmel 10 passi tajbin u mbagħad jagħmel pass
jisu jaqbess biex jagħmel correction tiegħu. U hemmhekk il-ġudge jkun qed jinduna li hemmhekk għandek xi ħaġa mhix eżatt. Għalmod tal-kelma meta inti għandek overangulated minn wara, ġifieri meta r-reach tiegħu jkun għalmod tal-kelma ta' 80 cm u tqoddim tkun just 50 cm. Allura at a time irid jagħmel dik il-correction tagħha biex jarġa' jibda jibbilanċja u jarġa' jagħmel it-trotting tiegħu. Interessanti. Però meta qed iħares lejn il-kelb, il-ġudge saru joqgħdu attenti anke fuq l-għajnejn. Jaraw li ma jkollhomx dik id-drupi għaj u hemmhekk ħajkun hemm ħafna infections. Ħajaraw li ma jridhomx ċatti ħafna, x'għamlu żmien jridhom ċatti, però llum il-ġurnata qed jindanaw il-miżi ma jkun ċatt għandek issed problemi biex jieħu n-nifs. Jaraw li għandu a good arch neck, it-top line ikun dritt u daqsxejn slanting, u jkollu dik it-takap ġifieri mid-deb of chest għal wara. Ta' min najt ukoll għax qed narahom qed jiġbduna l-attenzjoni li spiċċana l-ħin. Importanti li nittimgħu dat tip ta' klib meta jkunu deep chest minimum ta' darbtejn kuljum. Għax hekk inti tħalleh bil-ġuħ u jaħta flikel huwa faċilment li jdawwarlek l-istonku u jkollok problemi kbar għax jista' jmutlek dak il-ħin il-kelb. Tajjeb ħafna, interessant immens. Grazzi ħafna Dennis li jogħġbok terġa' tkun magħna għal din il-ġimgħa. Interessant immens l-informazzjoni li għaddejt lit-telespettaturi tagħna. Ukoll grazzi ukoll il-kliftin u l-Manuel Ċilja u verament prosit ta' dawn iż-żewġ ti' klib u tal-klib l-oħra li għandkom manka l-mod kif iżommuhom. U awguri wkoll għal-iktar suċċessi fil-filwerijiet u xejn. Grazzi ħafna li kontu magħna. Minn hawnhekk ifakkarkom fil-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-Annimali, tistgħu titlu hemmhekk tagħmlu l-kummenti tagħkom, tagħmlu wkoll il-mistoqsijiet li tixtiequ tgħaddu wkoll lill-missidna li jkolli fil-programm tiegħi, kif ukoll inħeġġkom biex tagħmlulna like ħalli tkunu tistgħu tirbu ħut mir-rigaliet li qegħdin taraw bħalissa fuq is-set tat-television tagħkom. Minn hawnhekk se nkomplu bil-programm tagħna tal-lum.